Il-Ministeru għall-Kultura flimkien ma' rappreżentanza permanenti għall-UNESCO mexxew il qudiem sottomissjoni sabiex il-fortifikazzjonijiet tal-portijiet madwar il-Belt Valletta, is-swar tal-Kottonera, is-swar ta' Santa Margherita, l-Imdina u ċ-Ċittadella ta' Għawdex jiġu miżjuda fil-lista tal-Wirt Dinji tal-UNESCO taħt l-isem ta' il-Fortifikazzjonijiet Maltin tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Fi stqarrija mill-Ministeru ntqal li ma' din il-lista hemm diġà t-tempji tal-Ġgantija f'Għawdex li poġġew ta' Ħalsaflieni u l-Belt Valletta, hemm ukoll it-tempji ta' Ħaġar Qimu l-Imnajdra, t-tempji ta' Ħaltarxien, ta' Ħaġrat u ta' Skorba. B'reazzjoni għal dan il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici sostna li għal dawn l-aħħar snin kienet għaddejja ħidma sabiex pajjiżna jesplora li ma huma dawk is-siti li jgawdu minn valur universali li jistgħu jkunu kandidati tajbin għal din il-lista tal-Wirt Dinji. Intqal li wara proċess ta' assistenza tħejjiet sottomissjoni b'dawn il-fortifikazzjonijiet. Ġie spjegat kif l-ewwel applikazzjoni issa tinsab għand il-World Heritage Center tal-UNESCO qabel ma tiġi sottomessa l-applikazzjoni finali fl-ewwel ta' frar ta' sena d-dieħla. Min hemm l-applikazzjoni tersa għall-iskrutinju l-evalwazzjoni tal-konsulenti internazzjonali tal-World Heritage Center u mbagħad mura l-vot tal-Kumitat tal-Wirt Dinji magħmul minn 21 membru stat imsieħba fil-Konvenzjoni tal-1972. Fi stqarrija ġie spjegat kif il-lista tal-Wirt Dinji tinkludi fiha siti li għandhom valuri meqjusa straordinarji u ta' portat universali li jagħmluhom importanti mhux biss għall-pajjiż jew għall-komunitajiet tal-madwar, iżda għall-umanità. Intqal li iskrizzjoni fuq din il-lista mhux biss tolli l-viżibilità tal-post u l-interess tas-suq turistiku, iżda tolli wkoll ir-responsabbiltà tal-istat u tal-komunitajiet sabiex iżommuhom u jħarsuhom għal ġenerazzjonijiet futuri.